Il-Parlament bħalissa qed jiddiskuti abbozz ta' liġi għal kodiċi kriminali li għandu lan li jikkontrolla u jnaqqas ir-reati speċifiċi li jsiru b'mezzi diġitali. Dawn huma is-cyberstalking meta xi ħadd isegwik jew josservak online biex ibeżżak u s-cyberbullying meta xi ħadd jeddek, joffendik jew iwassal għal ħsara psikoloġika bl-użu ta' teknoloġija diġitali. Din l-inizjattiva tal-Ministeru għall-Ġustizzja għandha l-iskop li tipproteġi liċ-ċittadini minn dawn l-abużi f'dinja fejn l-użu tal-internet u l-medji soċjali prattikament sar parti ewlenija fil-ħajja ta' kuljum. La bozza liġi għadda mit-tieni qari fil-Parlament u issa jmiss li jmur fi stadju ta' kumitat fejn jkompli jiġi diskuss fid-dettall. Fil-Parlament, il-Ministru responsabbli Jonathan Attard spjega li f'dan ir-rigward qed jiġu proposti pieni mill-aktar ħorox. Dawn ir-reati qed jiġu rikonoxxuti allura bħala reati kriminali autonomi piena li tvarja minn sena ta' 5 snin priġunerija jew multa sa' 30,000 euro jew it-tnejn flimkien u naħseb illi hawnhekk il-deterrent huwa wieħed b'saħħtu. Il-pina tista' tiżdiedlek jekk il-vittma tkun minorenni jew persuna vulnerabbli mentalment. Inkella ir-reat jitwettaq minn aktar minn persuna waħda flimkien. Bekk, il-Gvern Malti qed jibgħat messaġġ ċar li l-abbuż fuq l-internet m'għandux jitħalla għaddej mingħajr konsegwenzi. L-abbozz ta' liġi wkoll jagħmel parti minn sforz usa f'livell Ewropew biex jiġu protetti il-vittmi ta' reati diġitali b'konformità mad-Direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar il-vittmi ta' reati. Id-direttiva tħeġġeġ lill-Istati membri jieħdu passi konkreti biex jindirizzaw il-kriminalità diġitali u joffru aktar protezzjoni legali lill-vittmi.